Żewġ proġetti differenti, iżda bl-istess għan, dak li l-komunità tal-Ħamrun tinqeda aħjar. Il-Kunsill Lokali investa 40,000 euro minn fond tal-Awtorità tal-Ippjanar biex fetaħ sala ġdida li jikkompluta b'numru ta' faċilitajiet. Sar ukoll xogħol fuq latrina pubblika li tinsab fl-istess bini. Is-Sindku tal-Ħamrun, Christian Sammut, fisser kif dan l-investiment mhux l-ewwel xogħol tat-tip tiegħu fil-Ħamrun. Sibna biex nirranġaw ukoll il-public toilets ta' hawnhekk kienu fi stat mhux taqstant tajjeb kif qed jixtieq u għalhekk għamilna investiment sabiex nirranġawhom u jkunu ta' livell tajjeb ħafna. Is-Sindku Sammut spjega kif din is-sala diġà bdiet titgawda min-nies tal-lokal filwaqt li se jużawha wkoll gruppi waqdiet tal-lokal fosthom l-Scouts u l-Girl Guides. Fiha se jkunu qed isiru wkoll numru ta' korsijiet. Għandna sala fuq ukoll fejn hemmhekk nagħtu lessons b'xejn fuq drama, kant u ħafna affarijiet oħra kulturali biex in-nies tagħna, it-tfal tagħna ikollhom post ukoll b'xejn fejn jitgħallmu u anke jservihom ħafna l-futur. Meta żar il-post is-Segretarju Parlamentari Silvia Parnis qal kif proġetti bħal dawn iwasslu biex jintlaħaq l-iskop li l-Kunsilli Lokali jsiru l-Gvern ċentrali tal-lokalitajiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.